Nhar l-4 ta' Mejju l-Parlament ser ikun qed jivvota fuq il-liġi dwar il-miżuri tal-baġit li l-Gvern kien ħabbar f'Novembru li għadda u wkoll dwar il-mekkaniżmu li waqqaf il-Gvern biex jiffinanzja il-bini tal-Parlament il-ġdid. Il-Gazzetta The Sunday Times taqsit lid-deputat Franco De Bono dwar kif ser ikun qed jivvota. De Bono wieġeb li huwa ser ikun qed jivvota mal-Gvern dwar il-miżuri tal-baġit. Spjega li jekk ma jagħmilx hekk ma jkunx konsistenti. Fl-istess ħin iżda ma rridx jikkommetti ruħu dwar ser jagħmel fil-vot fuq il-mekkaniżmu li waqqaf il-Gvern biex jiffinanzja il-bini tal-Parlament il-ġdid. Huwa qal li ma kienx huwa li żamm lill-Parlament u lill-pajjiż jistennew ser jiġri, imma fakkar li kien il-Ministru Carl Mifsud Bonnici li għamel xhur sħaħ jipposponi milli jintlaq ftehim dwar dati fuq numru ta' votazzjonijiet fil-Parlament, inkluż fuq il-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern. Dwar ir-riformi li ilu xhur sħaħ jitkellem dwarhom, De Bono qal li jinsab konvint li jeżisti kunsens nazzjonali u li dawn huma riformi validi u essenzjali.